Hemm bżonn li bħala nazzjon naraw x'tip ta' edukazzjoni qed nofru. Bħalissa ninsabu l-bot ħafna milli jkollna edukazzjoni verament inklusiva. Hekk saħu r-rappreżentanti tal-grupp Equal Partners waqt laqa li kellhom mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u d-deputati Graziella Tartprevi, Graziella Gallia u Albert Buttigieg fejn semgħu dak li kellhom xi jgħidu dawn l-esperti. Chairperson tal-Equal Partners, Elina Tantiburlo, qalet li hemm bżonn bidla radikali fl-edukazzjoni u jekk il-flus mhux se jintużaw għall-inklużjoni mill allura l-flus se jkunu qed jinħlew. Hija qalet ukoll li fl-iskola m'għandux ikun hemm livelli u streaming għax dawn huma kontra l-inklużjoni. Fil-waqt li sostniet li nurture classes ukoll għandhom jiġu eliminati għax kull klassi għandu jkollha element ta' nurturing. Ir-rappreżentanti tal-Equal Partners saħu wkoll dwar l-importanza tal-empatija fl-edukazzjoni biex verament ikollna soċjetà inklusiva. Min-naħa tiegħu Bernard Grech qal li iżjed mal-politiċi jkunu jafu l-isfidi li jaffaċċjaw persuni b'diżabilità aktar ikun faċli li jimplementaw policies favur l-inklusività. Intant fid-dawl tal-aħbar dwar kif tfal tneħħew minn skola għaliex l-allim tagħhom kellu orjentazzjonijiet omosessuali, deputat Graziella Tartprevi qalet li jeħtieġ ukoll iktar kampanji edukattivi dwar il-komunità LGBTIQ.